Tnejn mill-4 akkużati mixlija bil-qtil involontarju ta' Mirjam Paċ qed jistennew jekk l-Avukat Ġenerali jew iż-żewġ periti li nstabu ħati ta' qtil involontarju u mhux se jappellaw mis-sentenza jew le. Jekk xi parti tappella allura l-ġuri jiġi appuntat wara li jintemm il-każ. Ludwig Dimek ta' 38 sena minn Ħażebbux li kien il-kuntrattur u Nikola Spiteri ta' 43 sena mill-Imqabba li kien qed jaħdem fis-sit li fih seħħ l-inċident kienu informaw lil qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud li kienu qed iresqu oġġezzjoni skont il-liġi sabiex il-każ tagħhom jiġi deċiż minn ġurija fil-qorti kriminali. Skont il-liġi il-ġuri irrid jiġi appuntat meta jintemm il-każ fil-konfront taż-żewġ periti, Rodrik Camilleri ta' 37 sena mir-Rabat u Anthony Mangione ta' 73 sena mill-Gżira. Iżjekk isir appell hemm proċess ieħor. Il-periti instabu ħatja u nataw multa ta' 18,000 euro bejniethom u sija twal ta' xogħol fil-komunità. Bħala akkużi ta' Camilleri u Mangione, Dimek u Spiteri qegħdin jiġu mixlija li fit-2 ta' Marzu tal-2020 bit-traskuraġni kkaġunaw il-mewt ta' Mirjam Paċ li kellha 54 sena. Huma qed jiġu akkużati wkoll li fl-istess jum u fil-ġimgħat ta' qabel ikkaġunaw ħsara fil-proprjetà tal-istess vittma u ta' żewġa Karmel kif ukoll dawk li jinsabu fil-madwar. Dimek qed jiġi mixli wkoll li jagħmel dikjarazzjoni falsa f'dokument maħsub għall awtorità pubblika huma qed iwieġbu mhux ħatja ta' dan l-akkużi miġġuba kontrihom. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mis-Superintendent Robert Vella u l-Ispettur Matthew Gallia li investigaw il-każ. L-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri qegħdin jidhru għal Nikola Spiteri, fl-waqt li għal Ludwig Dimek qed jidhru l-avukati Michael Xriħa, Roberto Montalto u Franco Gallia. Rodrik Camilleri, il-perit tal-proġett u Anthony Mangione, l-uffiċjal tekniku tas-sit, instabu ħati li kkawżaw il-qtil ta' Mirjam Paċ permezz ta' negliġenza u li għamlu ħsara lil binjiet tal-madwar. Camilleri instab ħati wkoll li jagħmel dikjarazzjonijiet folos lill-awtoritajiet. Il-qorti ordnat lil Camilleri jagħmel 480 sija ta' xogħol fil-komunità u multa ta' 10,000 euro. Mangione irrid jagħmel 400 sija ta' xogħol fil-komunità u ġie multat 8,000 euro. Għal-perit Camilleri der l-avukat Arthur Azzoppardi u l-perit Mangione iddefendih l-avukat Alfred Abela. L-avukati Joe Giglio David Bonello deru għal-familja Paċ.